L-immigranti x'jiġu jagħmlu Malta? Propjament, kważi ħadd minnhom ma jkun ġej Malta. Ħafna minnhom kellhom il-ħsieb li jmorru l-Italja. Sikwiet ikunu qed jaħarbu minn gwerra jew faqar estrem u bilan li forsi jsibu xortihom f'ħajja ġdida fl-Ewropa. Imbagħad jispiċċaw Malta għax ikunu appik li jerqu u ssalvhom l-armata jew għax jaħsbu li Malta tkun l-Italja. Minn fejn ikunu ġejjin? Il-biċċa kbira jitilqu mill-Libja, imma oriġinarjament ikunu ġew minn dil parti tal-Afrika, mis-Somalja, l-Eritrea, l-Etjopja u s-Sudan. Ikunu telqu minn pajjiżhom f'kundizzjonijiet tal-biża', qasmu d-deżert, għexu f'pajjiżi fejn ħajjithom tkun f'periklu kbir, qasmu l-Mediterran u spiċċaw Malta. U x'jiġri meta jaslu? Jittieħdu għand il-pulizija biex jagħmluhom il-karti u jeżaminawhom. Imbagħad jitwasslu fil-Closed Reception Centers bħal Safi, Ħalfar, Lister u ta' Kandja u bażikament isakruhom hemmhekk għal perjodu ta' żmien. Imma x'għamlu illegali? Il-fatt li jkunu daħlu Malta mingħajr karti diġà huwa legali. Uħud jitolbu li jiġu meqjusa bħala refuġjati jew li jingħataw protezzjoni fuq bażi umanitarja. Jiddeċiedi il-Kummissarju tar-Refuġjati u hemm anke l-possibilità tal-appell. U b'kollox hemm xi 10 avukati jaħdmu fuq dal-każijiet tal-appell għar-refuġjati. U sissa iktar minn 1000 emigrant ingħataw dit-tip ta' protezzjoni u llum jgħixu bħala parti mill-komunità Maltija. Ħafna jgħixu fl-Open Reception Centers. Il-Knisja wkoll tipprovdi xi akkomodazzjoni u hemm posta l-iktar minn 300 ruħ. Imma jiġu ħafna? Jiġu mhux ħażin, qed ngħidu eluf. Interessanti li qabel l-2002 ftit kienu jiġu, forsi xi 50 jew 60 fis-sena. Illum b'kollox hemm 300 soldat jew pulizija involuti fl-operazzjoni kollha. Vera li l-Unjoni Ewropea mixtejn? Jeżistu l-fondi u qed isiru proġetti bil-flus tal-Unjoni Ewropea, il-European Refugee Fund, il-Return Preparatory Actions Program u oħrajn. U apparti minn hekk, ċertu pajjiżi bħall-Olanda, il-Ġermanja u anke l-Amerika ħadu wħud mill-immigranti u akkomodawhom hemm. Il-problema hi li l-liġi tal-Unjoni Ewropea tgħid li fil-pajjiż fejn jaslu jridu jieħdu ħsiebhom. Għalkemm hemm iċ-ċans li Malta forsi tibda titqies bħala pajjiż ta' transitu. Il-problema l-oħra hi li peress li aħna daqshekk żgħar u ftit mill-ewwel tinħass id-differenza fil-popolazzjoni. Fl-istess ħin, il-midja u l-organizzazzjonijiet internazzjonali isostnu li Malta għandha obbligu internazzjonali u anke morali li tgħin lil dawk li għandhom bżonn l-għajnuna. Vera li Malta rebħet premju? Insomma, mhux propja, anzi, billi ċentri mimlijin daqs bajda u billi il-politika tad-detenzjoni dawret l-għajnej kritiċi tal-midja internazzjonali fuq Malta b'akkużi li qed tmur kontra d-drittijiet umani, sissa ma tantx għandha reputazzjoni tajba Malta. Il-fatt li l-Maltin bdew juru xejriet razzisti xejn menet laqqas. Però li hu vera hu li avukata Maltija rebħet l-ogħla unur fejn jidħol ix-xogħol mar-refuġjati, in-Nansen Refugee Award. Kien il-Kummissarju Għoli tal-Ġnus Magħquda r-Refuġjati li tal-unur lil Katrin Camilleri. Camilleri taħdem l-iktar ma' dawk li jkunu bbatew xi trauma, tortura jew stupru. U ta' xogħla li komplet tagħmlu minkejja l-fatt li ħadqula d-dar, rebħet medalja u $100,000 li biħsiebha tużhom għal proġetti li jtejbu ħajjiet l-immigranti vulnerabbli.